Adrian Delija li mill-ġdid irid jerġa' isir kap tal-Partit Nazzjonalista qal li jittama li l-Partit Laburista jaqbdu stordament wara li tgħaddi l-elezzjoni għall-ogħla kariga nazzjonalista li qed jittama li jirbaħ fuq id-deputat Awċi Elix Borġ u għal dan f'attività f'Għawdex fejn ġie intervistat mis-sieħba tiegħu stess Cynthia Gallia. Hawnhekk u ġie mistoqsi fost l-oħrajn dwar kliem Awċi. Għal-kelma mejt u t-tifsira tagħha Adrian Delija għalhekk. Mejt. Di tajda ħafna, għal-Maltin ma nafx tfisser, għax qatt ma kont smajta mejt huwa qisu sturdament. Xi ħaġa li nisperaw illi mill-7 ta' Settembru jibda jtih il-Labor il-mejt sewwa. Din l-attività l-ex kap nazzjonalista qal li t-tesserati Awċin qed jgħidulu li leħinhom mhux jinstema' ċar dan fi żjed botti indirizzati kontra il-kontestant ieħor li wkoll il-kelliem nazzjonalista għal Għawdex u li kontinwament qed jibbaża il-kampanja tiegħu fuq il-Gżira u riżultati miksuba minnu anke jekk diġà nqabad jikdeb bħalma għamel dwar l-ammont ta' kunsilli li llum jitmexxew mill-Partit Nazzjonalista. Dan id-dwejja illi il-leħen ta' Għawdex issa nitkellem fuq bażi ta' partit sewwa m'aħniex qed nitkellmu fuq bażi ta' pajjiż. Ma jinstemax biżżejjed. Ma ninvolvux allura lill-Awċin biżżejjed. Quddiem il-Partitarji Nazzjonalisti, Adrian Delija ikkonferma l-argument u l-ġlied bejn il-fazzjonijiet fil-Partit Nazzjonalista. Internament nistgħu tiġġieldu, nistgħu nikkustinjaw, nistgħu niddibattu, nistgħu ma naqblux, nistgħu nagħmlu jumejn tlieta ma nitkellmux.